Mur, u għarġu bibdew l-iskejjel malaj, ejja. Memx tagħmel, murhom. Inselmulkom u nilqawkom ma' triq tagħna ta' din il-ġimgħa li din il-ġimgħa għassa ngħidulhom għalissa li mit-triq. Żgur qegħdin f'taġbiex għax it-triq jew vjal u taġbiex. Imma ħanamlu il-logħba bl-Ingliż jgħidulha gesħu, aqta' min. U għandna regal żgħir, pjantina. Ekku. Ejja sieħbi jażel envelop, wansa sefi. Tempji taħal tarxien dawk. U dak li poġġew taħal saflini. Da minnu l-personalità Kellu x'jaqsam. kellu x'jaqsam, kien ħasem fl-iskavi li għandhom x'jaqsam ma' daw. Għandek idea minnu? Ma nafx tani. Ma jimpulsa. Ħanaraw. Tom. Ħanaraw il-ħin tiegħek. Mela. Dan niftakru jien. Taqleb. Mela dan il-personalità huwa kittieb u awtur ta' diversi xogħlijiet bil-Malti u għal xi snin serva wkoll bħala rettur ta' Royal University of Malta u dis-sala ta' tiħin kbira. Għandek idea? Le? Memx tagħmel, murhom. Mela dan miet fil-1935 fl-età ta' 71 sena. Ibnismu baqa jidwi fl-istorja mhux biss ta' pajjiżna fuq il-kisbiet li għamel f'ħajtu sal-ġurnata tal-lum. Ejja, da studjajtu żgurek. Ma tafux? Le. Ma naħseb baqa sħabek jenu. Il-virus ta' korona? Mhux tal-korona, Mela. imma huwa mikrobu. Illi dan il-persuna li qed nixtiequ taqta' minnu skopra illi teżisti u minn dakinhar law li skopriha saret imsejħa bħalma jgħidu l-COVID-19 il-korona. Dan il-mikrobu sar jissejjaħ Brucellus melitensis. Taf xi ħadd Malti illi skopra xi mikrobu illi jen id-dinja kollha bih? Leta. Ma smajtu tal-isem? Mela. Dan huwa l-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija. U dak kien l-ewwel direttur tal-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija. Taħseb li jismu? Minu dar raġel? X'ismu raġel? Le, Petru? le. Jiddispjaċini. Nawgurawlek fix-xogħol. Din hija l-arma Dana fallet. tal-belt, proset, il-persuna huwa mill-belt mela. U twilet fl-1846. Dana fallet. 64. Talla fallet fil-1864. 1864. Mur, u għarġu bibdew l-iskejjel malaj, ejja. U gradwa dil-personalità bħala tabib u aktar dajt ġi maħtur bħala professur tal-kimika, chemistry. Sowa. Dan ġi wkoll ordnat bħala kavallier minħabba skoperta li jagħmel fl-snin 1905. U iktar minn hekk hawn triq iddedikata li. Sertej Mizammi. Bravo! Ma nistax imbusek Iva. Din! Nħu pieċir biju. Grazzi għall-Infrastructure Malta, illi waħda mit-torq illi dalu kienet vjal Sertej Mizammi. Tista' tmur u tħawilha, tajjeb. U ninsabu propja fi vjal Sertej Mizammi, il-personalità li bdejna nistaqsu nies biex jippruvaw jaqtaw. Issa semmejna il-mikrobu. Imma niktar li għafu għannis kien li Sertej Mizammi skopra il-soluzzjoni, il-kawza. Il-kawza u Il-kawza ta' d-denerqiq li kien jiġi. Mux l-antitodu mal-kawza. Xo kien jittieħed mill-ħalib tal-meza għan-nies. Issa li rrit illi il-ħalib jisir. Isir pasturizzat. Bravo, Ma dak ieħor pastur. Imma tinsewx l-affarijiet kollha li semmejna fil-punti kollha għamel ħafna. Kien arkeologu, kittieb, direttur tal- Kienu. Kien. Mux tab xej eżempju għandu teatru ta' Sertej Mizammi fejn ir-rexta u aħna dedikat għalih. Għaw triq hawnhekk, għaw triq ħaltarxin. Sparem. Sissa li. Naħsbu. Dan il-vjal li ninsabu fih din il-ġimgħa Sertej Mizammi tista' tgħid li huwa imdawwar b'arkitettura vera partikolari u sabiħa. Għaw diversi ambaxxati wkoll fosthom għandna kif rajna l-ambaxxata tal-Eġittu u djaru hekk huma vera sbieħ. Anke l-Kunsill Lokali, ara qaċċajtu Kunsill Lokali din entratura hemm ħelu. U dak kien it-triq tagħna ta' din il-ġimgħa. Ekku, senjuri, grazzi lil Sertej Mizammi u mit-triq tiegħu aħna ngħidulkom ciao.